Meta ser jiftħu ir-ristoranti, meta ser jiftħu l-barijiet u meta pajjiżna jista' jkollu attivitajiet tal-massa? Grazzi. Grazzi, Kien. Palma aċċennajt waqt id-diskors tiegħi fil-jiem li ġejjin ser ikun qed jitħabbru iżjed dettalji dwar il-mod ta' kif ser nkunu qegħdin nimxu l qudiem. Fost daw id-dettalji ser ikun hemm ukoll dettalji għal dawk il-mistoqsijiet illi qiegħed tagħmel inti, mistoqsijiet leġittimi ħafna, mistoqsijiet fuq fom kulħadd, m'għandi l-ebda dubju minn dan kollu. Hija din ir-risposta li tana il-Ministru tat-Turiżmu meta staqsejnieh meta se jiftħu l-bars u r-ristoranti ta' pajjiżna, settur li bħalissa jinsab fil-limbo. Dan il-qasam, inkluż is-settur tal-attivitajiet tal-massa, ilu għal diversi xhur jiftaħ u jagħlaq mingħajr ċans li jippjana sew għall-futur. Jidher li din is-sitwazzjoni se tkompli, hekk kif il-Gvern qed jonqos milli ħabbar pjan konkret għal settur li minnu jaqilgħu lejxin tagħhom eluf ta' familji Maltin u Għawċin. Fil-fatt, fl-aħħar jiem l-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u Ristoranti appellat lill-Gvern biex jieħu azzjoni immedjata u insistiet li s-sidien issa laħqu punt fejn ma jistgħux jistennew aktar minħabba li s-sitwazzjoni tagħhom saret waħda gravi. Intant, mistoqsi dwar il-pjan għat-turiżmu li nieda din il-ġimgħa l-Partit Nazzjonalista b'aktar minn 100 proposta għal dan is-settur, il-Ministru għażel li jipprova jċekken il-pjan preżentat minkejja li laqdiet ħarġu jfaħru l-proposti. Proposti tal-Partit Nazzjonalista din hija wish list. Ministru għat-Turiżmu li redikola pjan li jista' jgħin is-settur li hu imexxi. Il-pjan ta' 10 snin li nida l-Partit Nazzjonalista joffri soluzzjoni mifruxa fuq sentejn għal kriżi li qed iġġarrab l-industrija bħalissa waqt il-pandemija kif ukoll pjan ieħor ta' 8 snin li jagħti direzzjoni lill-industrija kollha.